Il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela ddefenda l-iskema tal-beħ tal-passaporti. Waqt intervista fuq l-istazzjon tar-radju tal-Partit Laburista, Abela qal li dan il-programm attira nies serjissimi, nies li jħobbu lil Malta. Nis serjissimi li ġew f'pajjiżna u investew. Dawn huma realtajiet ta' x'ġab dan il-programm illi jħobbu lil Malta fl-aħħar mill-aħħar għaliex huma nies illi kontrarjament għal xi impressjonijiet żbaljati li jistgħu jingħataw, nies li jħobbu lil pajjiżna u li jaraw f'pajjiżna pajjiż modell. Il-Prim Ministru għamel dawn ir-rimarki jekk kif din il-ġimgħa ħarġet l-aħbar li l-Kummissjoni Ewropea se tibda proċeduri ta' ksur fil-konfront tal-Gvern Malti dwar l-iskema tal-passaporti. Skema li permezz tagħha nies ta' reputazzjoni dubjuża bosta minnhom anki mfittxija fuq diversi reati xtraw il-passaport Malti u bekk il-libertà li jivvjaġġaw lejn il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Robert Abela tkellem ukoll dwar l-enerġija u fil-waqt li baqa' ma semmix kif il-poplu Malti wawċi qed jinsteraq kif qed jinħadmu l-kontijiet ta' dawl l-ilma, il-mexxej Laburista ċaħat li l-Gvern qed jikkopja l-proposta tal-Partit Nazzjonalista li jinvesti fit-tieni interconnector. Saħansitra it-tanta jagħti x'jifhem li l-ewwel interconnector kien proġett ta' Gvern Laburista. Fuq it-tieni interconnector l-ewwel nett konna aħna l-implementajna l-ewwel interconnector u għaliex ħdimna biħsieb għandna l-infrastruttura lesta għat-tieni interconnector. Waqt l-istess intervista Robert Abela tkellem ukoll dwar il-pandemija fejn qal li issa ninsabu fil-fażi ta' irkupru. U fl-istess ġimgħa li diversi professjonisti fl-industrija tad-divartiment esprimew ir-rabja u d-diżappunt tagħhom għal mod kif qed jiġu imwarba u minsijin, Abela qal li l-Gvern qed jaħseb fihom. Vera, qegħdin f'mument inqas diffiċli minn dak li konna fih numru ta' xurilu, imma xorta waħda hemm numru ta' pressjonijiet fost oħrajn f'dawk l-industri li għadhom ma nfetħux f'dawk il-sectors, il-pockets partikolari tan-negozju f'pajjiżna li għadhom ma nfetħux li kontinwament qegħdin attenti għalihom u nibqgħu nieħdu ħsiebhom. Kien iċwiereb Net News.